Il-Partit Nazzjonalista se jagħti sehmu biex l-istabbilimenti tal-ikel wkoll jgħaddu mill-pandemija mingħajr ma jintilfu l-impjiegi. Hekk sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa mal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering fejn spjega li l-Partit Nazzjonalista jrid li jkollu diskussjonijiet regolari mal-operaturi fis-settur sabiex jara kif ir-regolamenti u l-liġijiet li jidħlu fis-seħħ minn żmien għal żmien qegħdin jolqtu din l-industrija. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Ruben Buttigieg qal li mill-proposti li tressqu mill-Oppożizzjoni jidher ċar li l-Partit Nazzjonalista qed jisma' x'inhu jgħid is-settur, partikolarment il-proposta tal-għajnuna fuq il-kirjiet. Huwa wkoll qal li mid-diskorsi tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista jidher ċar li hemm konsultazzjoni man-negozji involuti. U spjega d-diffikultajiet li s-sidin tal-istabbilimenti tal-ikel u ristoranti qegħdin jaffaċċjaw u insista li l-businesses huma l-frontliners tal-ekonomija u allura qegħdin jitkellmu fuq l-għajxin tal-ħaddiema u tal-familji tagħhom li fil-preżent qegħdin ibatu. Matul il-laqgħa saret referenza wkoll għall proposta tal-Partit Nazzjonalista tal-vouchers u kif il-Gvern adotta din il-proposta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Partit Robert Arrigo, il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fl-Imsida Charles Selvaggi u l-membru tal-Forum SMEs tal-Partit Nazzjonalista Julian Gallia.